Meta nibdew naqraw minn vers 15 biex nerġgħu nisimgħu id-dikjarazzjoni tal-Apostlu Pawlu illi nistgħu ngħidu dinja dis-sentenza li ħanaqra hija l-essenza tal-Bibbja kollha, mhux tal-Galatin biss, tal-Bibbja kollha. Isimgħuha. Aħna lut minn natura u mhux midinbil minn ġentili u frattant nafu li l-bniedem mhux ġustifikat bl-opri tal-liġi. Iżda biss permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Għalhekk, imqar aħna emminna fi Kristu Ġesu. Sabiex inkunu ġustifikati bil-fidi fi Kristu u mhux bl-opri tal-liġi. Għax bl-opri tal-liġi ebda bniedem mhux se jkun ġustifikat. Issa il-qari jkompli hekk. Imma jekk fil-waqt li nfittxu nkunu ġustifikati fi Kristu aħna nfusna missjubin ukoll midinbin, mela Kristu serv ta' dnub? Assolutament le. Għax jekk nerġa' nibni l-ħwejjeġ li darba żarmajt, nagħti prova tiegħi nnifsi bħala trasgressur. Għax permezz tal-liġi jien miet tal-liġi sabiex ngħix għal Alla. Huwa każ li hawnhekk għandna pass diffiċli, mhux vera. Pass diffiċli qed nitolbu lil Mulej biex jagħtina fehma tajba x'irid jgħid hawnhekk l-Apostlu Pawlu. Law intom tafu li l-ewwel insara kienu Lut. Ġesu twieled Ludi u l-ewwel dixxipli tiegħu kienu Lut. U għall-ewwel ftit ta' snin il-Knisja kienet Ludija. U l-Lut kellhom dil-problema illi kellhom sens ta' superjorità fuq ħaddieħor. Kienu jaħsbu li huma arana imma tnisniex. U allura bejn il-ġentili, aħna ġentili. Il-ġentili huma n-nies kollha tad-dinja li mhumiex Lut. Tajjeb? Il-ġentili u l-Lut bejniethom kien hemm dan il-ħajt diviżorju. Okej, kienu jitħaltu flimkien u jiltaqgħu flimkien fit-toroq. Imma pereżempju il-Lut jekk kienu jmorru fis-suq joqgħdu attenti biex ma jħakkux mal-ġentili. U meta jkun morru d-dar irroxxu lil ma fuqhom biex jerġgħu jindafu. Tifhem lil-ġentili kienu jsejħulhom klieb. Kienu jsejħulhom midinbin. Imma aħna maħniex. Aħna l-poplu tal-Alla. Aħna nies speċjali. U allura kien hemm dit tikketta bejniethom kienu qishom kelb u qattus, ma jitħamlux bejniethom. Il-Lut ħarsu biċċiera lejn dawn il-midinbin li ma rridux ikollna x'naqsmu magħhom. U l-ġentili kienu ovvjament jgħidu dawn min jaħsbu li huma dawn il-Lut illi jridu jkunu distintivi għalihom infushom. U din il-problema naraw anke pereżempju meta Pietru mar għand Kornelju, Kornelju kien ġentil u l-familja tiegħu, u pritkalhom l-Evanġelju u emnu u tamdu. Meta Pietru ma lura Ġerusalem, l-aħwa l-insara Lut ħaduha miegħu. Qalulu x'fettillek mort tħalt għand fid-dar ta' wieħed pagan. Dal-affarijiet ma nagħmluhomx aħna. Rridu allura illi jżommu dan id-distakk, din il-distinzjoni bejniethom. Kienet problema serja il għaliex b'din il-mentalità tal-Lut aħna l-poplu tal-Alla u l-ġentili jinsabu barra. Aħna ninsabu f'patt ma' Alla, aħna discendenti ta' Abraham, Alla ta' il-liġi tiegħu lilna u mhux lill-ġentili. U allura huma barra u aħna ġewwa. Xi ħaġa li anke Pawlu jaċċenna għalija fl-Efesin fejn jgħid illi jgħid lill-aħwa ġentili bħalna, jgħidilna aħna darba konna ġentili fil-laħam imsejħin bla ċirkonċiżjoni, tgħajjira di kienet. Il-Lut kienu jgħajruhom intom bla ċirkonċiżjoni. Aħna għandna l-marka tal-Alla f'ġisimna stess illi aħna tiegħu. Ftakru qalilhom li f'dak iż-żmien intom kontu frustieri għaċ-ċittadinanza ta' Iżrael. Kontu barranin. Barranin għal pattijiet tal-weda ma kellkomx tama u bla Alla fid-dinja.
U allura kien hemm din il-differenza kulturali u reliġjuża bejnietom it-tnejn. Il-Lut bażikament kienu jgħidu aħna ħbieb malla, il-bqija li mhumiex Lut bħalna u ma josservawx il-liġi ta' Mosè huma awtomatikament midinbin. U Pawlu fl-Ittra Rumani wkoll jirreferi għal Lut u jgħidulhom hekk ara. Jgħidulhom hekk inti seħlek nifsek ludi. Jiġifieri kif għandek tkun ludi. U sserraħ fuq il-liġi u tiftaħar balla u taf ir-rida tiegħu tapprova l-ħwejjeġ essenzjali billi inti istruit jew mallem fil-liġi tiegħu. Tinsab perswas li inti nnifsek gwida għall-omjin. Min huma l-omjin? Il-ġentili. Huma omjin. Inti dawl għal dawk li huma fid-dlam, istruttur jew għallim tal-boloħ. Min huma l-boloħ? Il-ġentili. Illi adoraw l-istatwi. Fl-idolatrija kollha ta' inti għallim tal-infantili għandek il-formulazzjoni tat-tarif u tal-verità fil-liġi. X'kien jagħmilhom lil-Lut bħala Lut? Il-liġi. Il-liġi talla. Kienet tagħtihom dik il-karattru illi l-bqija tan-nies il-ġentili ma kellhomx. U rridkom tapprezzaw din il-tensjoni li kien hemm fil-Knisja. Meta imbagħad bdew il-ġentili jilqgħu l-Evanġelju, il-ħsieb tal-Lut ħafna minnhom kien illi dawk huma insar tat-tieni klassi. Aħna għandna l-liġi huma m'għandhomx. Veru jemmnu fi Kristu. U allura kienet problema kbira, speċjalment meta kien hemm Lut illi kienu qegħdin imexxuha illi jekk xi ħadd ma jkunx ċirkonċiż skont il-liġi ta' Mosè ma jistax ikun salvat. Taraw il-problema? Il-problema hija illi qegħdin idaħlu l-liġi bħala kondizzjoni trid tosserva altrimenti ma tistax issalva. Meta aħna nafu li aħna nsalvaw bil-fidi fi Kristu Ġesu. Għadni kif rajtilkom u nerġgħu naqrawha, aħna Lut minn natura mhux midinbin mill-ġentili u frattant nafu l-bniedem mhux ġustifikat bl-opri tal-liġi. Pawlu qed joħodha kontra l-kurrent qawwi ta' żmienu. Illi kien hemm din il-ħsieb li aħna insalvaw Alla jiġġustifikana bl-opri tal-liġi. Pawlu qalilhom le. Aħna ġustifikati permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Issa, ovvjament nafu li il-ġentili kristjani u l-Lut kristjani neċessarjament qegħdin jiltaqgħu flimkien fl-istess kongregazzjonijiet. Tajjeb? U dabba minnu f'Antjokja, Petru kien qiegħed jiekol normali ma' insara ġentili. Pero meta sar jaf li kien hemm xi aħwa minn ġagbu minn Ġerusalem ġifieri, beda jitwarrab. Palli kieku Petru għalih ried li l-unità ta' bejnietna tibqa' sħiħa aħna aċċettat quddiem Alla. Tajjeb permezz tas-sakrifiċċju ta' Ġesu Kristu. Imma mbagħad beda jitwarrab il għaliex beża li jkun joffendi l-dawn l-aħwa ta' Ġerusalem milli kienu għalihom il-liġi kienet kollox. Però Pawlu din il-ħaġa ma issapportijiex u ikkontradixxih lil Pietru u għallu b'din il-claim ċentrali illi kull Kristjan għandu jkun konvint minna, konvintissimu minna, li aħna ġustifikati mhux bl-opri tal-liġi, imma permezz tal-fidi fi Kristu. Issa meta aħna nsabtu saqajna mal-artu ngħidu dan huwa l-Evanġelju, illi Ġesu wettaq il-fidwa kollha tagħna u aħna nilqawha bil-fidi. Mhux nagħmel jien
x'għamelu għan-nom tiegħi. Ġustifikat bil-fidi fi Kristu Ġesu. Għaliex? Għax bl-opri tal-liġi ebda bniedem se jkun ġustifikat. U allura Pawlu hawnhekk jantiċipa oġġezzjoni. Meta qal sentenza li qed jisħaq għal darba darbtejn tlieta li aħna salvati bil-fidi u mhux bl-opri tal-liġi. Jaf illi ħajkun hemm nies illi ħajoġġezzjonawlu, illi se imeruh u se jieħduha miegħu. Pawlu ma beżax mill-oġġezzjoni tagħhom. Isimgħu l-oġġezzjoni. Imma jekk fil-waqt li nfittxu nkunu ġustifikati fi Kristu aħna infusna missjubin ukoll midinbin, mela Kristu huwa serv tad-dnub? Din hija l-pożizzjoni tagħna li aħna nfittxu nkunu ġustifikati bil-fidi. U ma nistħux ngħiduha, maħniex kapaċi nsalvaw nafusna, m'għandniex il-riżorsi u m'għandniex it-tjieba jew l-abbiltà illi nsalvaw nafusna, aħna nfittxu li nkunu iddikjarati ġustu quddiem Alla fi Kristu. Jiġifieri fil-għaqda miegħu, uniti miegħu u li salvana. Aħna Alla jilqana solament minħabba ibnu. Bebda raġuni fija nifsi jew f'ħadd ieħor minħabba ibnu Ġesu. Mhux minħabba l-osservanza tal-liġi. Aħna ġustifikati fi Kristu. Jiġifieri il-fiduċja tagħna hija fih. Aħna maqudin miegħu, niddependu fuq il-ġustizzja u l-perfezzjoni tiegħu, is-sewwa tiegħu illi Kristu libbisna bija quddiem Alla. Tant li aħna allura Alla jilqana. Fil-waqt li nfittxu nkunu ġustifikati fi Kristu, u hekk qegħdin nagħmlu. Imma aħna nfusna allura ninsabu wkoll midinbin. Mela Kristu serv tad-dnub, jiġifieri missjubin midinbin mhux jiġifieri illi aħna adulteri u ħallalin u giddieba, mhux f'dak is-sens. Illi aħna qisna apprezza l-fatt li Pawlu qiegħed ikellem lil Pietru pubblikament quddiem kulħadd. Pietru kolludi, Pawlu kelludi, u qed jgħidulhom aħna li nfittxu nkunu ġustifikati fi Kristu u aħna infusna missjubin ukoll midinbin. F'liema sens missjubin midinbin? Il-bħal speċi aħna tlaqna u abbandunajna il-patrimonju tagħna bħala Lut. Illi kellna l-liġi ta' Alla u konna nafdaw fija u konna nipprattikawha il-festi tal-Lut, is-sakrifiċċji, id-dieta, dak l-affarijiet kollha illi jiddistingwuhom bħala Lut, bħala l-poplu tal-Alla. Imissa minħabba Kristu fil-li għarafna li ma nistgħux nkunu ġustifikati bil-liġi, afdajna fi Kristu. U allura waqajna fl-istess livell ta' nies li m'għandhomx liġi. Il-liġi warrabnija ma tistax tiġġustifikana, ma tistax issalvana. U allura il-kritika li qed jirċievi l-Apostlu hija li aħna wkoll missjubin ukoll midinbin bħal ġentili. Bħal ġentili. Tiftakru fil-Vanġeli kemm il-darba Ġesu pereżempju qal li jekk xi ħadd fostkom fil-Knisja jgħix fid-dnub mingħajr indiema, għandkom tikkonsidrawh bħala pubblikan u ġentil. Darba wkoll kien hemm mara illi kienet taf li daħal għand Xmun il-Fariżew biex jiekol għandu u daħlet u bdiet ixtarrablu siqu bid-dmuħ u tixxittahomlu u Xmun il-Fariżew skandalizza ruħu. U qal li kieku dan huwa profeta kien jinduna min il-mara għax midimba. Għalkemm kienet ludija ma kienx qed tosserva l-liġi tal-Alla. U allura waqgħet dik it-takketta midimba. Il-Fariżej ukoll kienu darba skandalizzaw ruhom b'Ġesu
Il-għax kien jagħmilha mal-pubblikan u l-midinbin li kienu jikkongregaw, kienu jinġabru miegħu biex jisimgħuh. U xajru il-Ġesu ħabib tal-pubblikani u tal-midinbin. U din hija l-problema. Illi fil-kultura ludija kien hemm dawn in-nies illi jafdaw fil-liġi ta' Mosè u jaħsbu illi jekk jagħmlu l-almu tagħhom biex josservawha, Alla jsalvhom. Fluqa 18 vers 9 l-awtur jgħidilna illi Ġesu wkoll qal dil-parabola lil ċertu wħud li kienu jafdaw fihom infushom illi huma ġusti u allura jistmerru lill-oħrajn. Meta aħna naħsbu li aħna ħansalvaw bil-liġi tal-Alla, tajjeb, x'nibdew nagħmlu? Nibdew nħarsu blikra għal ħadd ieħor li mhux osserva l-liġi tal-Alla. U allura ukoll naqabdu qegħdin nafdaw fina nfusna. Pawlu, Pietru u d-dixxipli tal-bidu din il-pożizzjoni falsa għarfuha u għarbuha. Pawlu jgħid aħna maħniex ġustifikati bl-opri tal-liġi. U allura meta l-insara Lut bħal Pawlu ċedew l-osservanza tal-liġi bħala bażi, bħala biex indok il-pedament illi bih ħajsiru sewwa malla, il-Ġudajisti bdew jgħidhom li huma midinbin. Inti ntunaw il-tensjoni. Midinbin bħal ġentili. U allura il-kritika hija din. Fil-waqt li nfittxu nkunu ġustifikati fi Kristu, aħna infusna missjubin ukoll midinbin, waqajna għal-livell tal-ġentili ġifieri li m'għandhomx il-liġi. Mela Kristu serv ta' dnub hija akkuża serja. Illi Kristu qiegħed jisraq lil Lut illi għandhom il-liġi li tagħmilhom superjuri għal ħadd ieħor, tagħmilhom ittjeb ma' ħadd ieħor, qiegħed joftomhom minn dik il-liġi u allura ikun jixtaqilhom it-tikketta ta' midinbin. M'għadhomx magħrufin iktar bħala Lut, imma saru midinbin. Abbandunaw il-liġi, wieħed li abbanduna l-liġi huwa midneb. Hekk qalilha, hekk iddeskrivija il-Xmun il-Fariżew lil dik il-mara li kienet prostituta. Għax hi midimba. Allora din hija akkuża serjissima illi dawn il-Ġudajisti li kienu qegħdin jaħduha kontra l-Apostlu Pawlu jfixkluh u jikkontradixxu l-Evanġelju li aħna ġustifikati bil-fidi biss. Dawn il-Ġudajisti kienu qegħdin jgħajruh u jakkużawh illi huwa bit-tagħlim tiegħu qiegħed jgħid illi Kristu mhux tal-li mhux feddej tal-li huwa kompliċi fid-dnub. Qed ħajjar in-nies ikunu midinbin. Pawlu ovvjament ma jaċċettax din il-kritika, il-tweġiba tiegħu hija assolutament le. Għaż biss għandna naħsbu hekk. Però l-Ġudajisti b'dik il-mentalità tagħhom illi wieħed jista' jirbaħ is-salvazzjoni bl-ubbidjenza tiegħu ġabuha hekk. Pawlu jispjega ir-raġunament tiegħu hekk ara. L-ewwel, l-insara Lut bħal Pawlu u Pietru u l-bqija. L-insara Lut għażlu li jkunu ġustifikati fi Kristu għax irrealizzaw il-liġi qatt ma tista' ġibna sewwa Alla. L-aktar il-liġi turina fejn żbaljajna. Però ma tistax tagħmlek sewwa Alla. It-tieni. Fil-li għamlu hekk stqarrew illi m'għadhomx iserħu jew jiddependu fuq il-liġi għas-salvazzjoni. Kien hemm żmien meta Pawlu wieħed minnhom imrobbi Fariżew, imrobbi skont l-istrettezza kollha tal-liġi, kien jiftaħar li huwa ċirkonċiż ta' 8 ijiem, kellu ġenituri Lut,
kien żelus għal-liġi tal-Alla, kien hemm żmien kien jiftaħar dal-affarijiet. Kien jiena bniedem tajjeb. Alla imissu jilqani. Ara kemm qed nobdih. It-tielet. Dak li darba kien Sawl ta' Tarsu wasal dak il-jum meta dik il-liġi telqa. Ma baqax jafda fija. Ma baqax ħares lejha bħala mezz ta' salvazzjoni. U allura awtomatikament fajnejn il-Ġudajisti Pawlu sar, għajdu l-intom, midneb. Ma għadux fuq dak il-pedestal oli li aħna lut. U dawk ta' misfel fil-gandot, fil-ħmieċ, fil-idolatrija, fil-immoralità, dak huma midinbin. Ma Pawlu wasal biex qal jien ukoll midneb. Jien ukoll midneb. Alla jibda biex ħabbibna miegħu billi iġenna nirrealizzaw li aħna midinbin. Li aħna midinbin. Bniedem huwa ta' bilħaq għami u ma jafx il-qada tiegħu jekk jaħseb illi jista' jnaddaf lihu nnifsu. Jista' jirranġa, jista' jillapazza, jista' jirriforma ruħu, jekk ipejjeb ma jibqax ipejjeb, jekk qed jixrob l-alkoħol ma jibqax idana, tifhem. Esternament tista' tirranġa fajnejn in-nies, imma l-qalb tibqa' mħassra. Il-qalb tibqa' mħassra. Aħna midinbin. Aħna midinbin. U allura filli ħaddanna l-Kristu u ġrejna għandu għal-refugju, ġrejna għandu biex jatina l-maħfra tiegħu, Kristu qed isejjaħ lil min isejjaħ. Ejjew għandi intom il-kolli intom imtaqlin u mobbin bxiex. Bxiex, mhux għax għandna xi ġewlaq bil-frott fuq le. Għandna il-ħtija tad-dnub fuqna. U dawn huma n-nies illi jikkwalifikaw għas-salvazzjoni ta' Kristu, illi jarfu li huma midinbin. Jarfu li huma midinbin. Jarfu fil-liġi m'hemmx tama. M'hemmx tama. Din il-kritika jekk fil-waqt li nfittxu nkunu ġustifikati fi Kristu aħna infusna missjubin ukoll midinbin. Mela Kristu serv tad-dnub, Pawlu jieġeb assolutament le. Għaliex? Pawlu ma jċettax dar raġunar bażwi tal-edewwa tal-Evanġelju, l-edewwa tal-Evanġelju ma dawk illi jipproklamaw u jgħidu illi trid tosserva l-liġi biex issalva. Dak iż-żmien kunu nsejħulhom Ġudajisti. Illum l-aħwa u rejtkom fil-ħdud ta' qabel il-Knisja Kattolika ukoll qed temmen. Knisja Kattolika Rumana u rejtkom bi-kwotazzjonijiet u semmejtilkom il-kodba, Katekizmu ta' Baltimore, il-Katekizmu ta' Knisja Kattolika, illi jemnu illi trid tosserva l-liġi, l-kmandamenti tal-Alla biex issalva. Pawlu dan ir-raġunar ma jaċċettax il-għaliex il-liġi semgħuha tajjeb. Qatt ma ġustifikat il-ħadd. Qatt. Il-bniedem fil-gburja tiegħu u flama tiegħu jaħseb illi jista' jippromuovi li nnifsu, irressaq li nnifsu bl-ubbidjenza tiegħu. Imma l-liġi fil-fatt qatt ma għamlet lil xi bniedem sewwa malla. Il-liġi Alla ma tajilniex għal dak l-iskop. Alla ma tajilniex biex insalvaw bija. Fl-aħħar tal-kapitlu Pawlu infatti jgħid jekk il-ġustifikazzjoni tiġi permezz tal-liġi, mela Kristu ma tal xejn. Kieku aħna ħansiru ġusti quddiem Alla, illi Alla jiddikjarana ħielsa mill-ħtija permezz tal-liġi. Mela il-mistoqsija hija mela Kristu għalfejn miet fuq il-Kalvarju. Kristu miet fuq il-Kalvarju għax ma stajniex insalvaw lil nfusna. Dik il-pożizzjoni tal-Kristjan. Xi ħaġa li Pawlu jerġa' jirrepetija f'kapitlu aktar tard fejn jgħid illi kieku ingħatat liġi
illi kapaċi tagħti l-ħajja, ċertament il-ġustifikazzjoni kienet tkun bil-liġi. Kieku Alla jaf illi aħna nistgħu nsalvaw lilna nfusna bit-tjieba tagħna stess, billi nirriformaw ruħna, nagħmlu l-almu kollu tagħna, nirsistu, nippruvaw nobdu l-liġi ta'. Kieku ċertament il-ġustifikazzjoni kienet tkun bil-liġi. Galatin 3 vers 21. Imma l-ġustifikazzjoni impossibbli illi aħna nkunu dikjarati ġusti minn Alla l-imħallef tagħna bil-liġi. Pawlu jrid jurina illi il-problema mhijiex illi Kristu jġibna fuq il-livell tal-ġentili imsejħin midinbin, minn hemmhekk jridu nibdew. Għaliex? Għax Kristu huwa salvatur mid-dnub. U l-min isalva Kristu lil-midinbin. Dik id-distinzjoni li l-Lut ħasbu li huma qegħdin fuq xi skaluna ola jew superjur minn ħadd ieħor hija falsa. Hija falsa. Alla konsenja l kulħadd fid-dnub. Lut u ġentili m'hemmx differenza. M'hemmx distinzjoni. Illi x'għalkemm il-Lut Alla tom il-liġi, dik il-liġi ma osservawiex. U għasħat ma josserva, by the way. Għasħat ma josserva. Illa jekk inti tosserva 9 mill-10 mandamenti xorta ma osservajtiex. U allura ninsabu il-koll f'dan il-livell ta' midinbin. Minn hemmhekk jibda il-Vanġelu. Il-problema skont l-Apostolu Pawlu miex li Kristu jġibna f'livell tal-midinbin, bħalli kieku qed jippromovi d-dnub. Il-problema hija l-legalizmu. X'inhi l-legalizmu? Legalizmu hija l-ħsieb popolari kemm tridu. Ħsieb komuni ħafna illi jiena se nobdi l-kmandamenti biex insalva bihom. Dak huwa l-legalizmu. Valenu. Huwa valenu spiritwali. Met inti tajt illi jiena ħanobdi lill-Alla biex insalva, l-ewwel qed tiċħad il-Kristu. Jew qed tajt illi Kristu m'għamilx biżżejjed għalija fuq is-salib. Il-mewta tiegħu ma pattiġ biżżejjed. Irrid nissupplimenta, irrid inżid il-parti tiegħi. Le mhuwiex dnub meta aħna nabbandunaw il-liġi fis-sens li ngħidu l-liġi ma tistax issalvani? Ma tistax issalvani? Id-dnub jinsab meta nerġgħu lura l-liġi bħala bażi ta' ġustifikazzjoni. U dan huwa l-iżbal patetiku, l-iżbal traġiku illi l-Galatin kienu waqgħu fih. Daħlu fosthom il-Ġudajisti u bdew għandru Vanġelu ieħor li mhux ieħor u Vanġelu fals. U x'qal dwar dawn in-nies li x'għandru Vanġelu differenti minn tiegħu, minn tal-Apostolu Pawlu, għal huma taħt is-saħħa tal-Alla. Jinsabu taħt is-saħħa tal-Alla. Id-dnub jinsab jekk inti terġa' lura bħala Kristjan. Għax ibellaħħielek xi ħadd illi Kristu mhux biżżejjed. Illi hemm bżonn tkun ċirkonċiż, hemm bżonn tosserva il-regolamenti u l-ordnijiet u l-istatuti u l-liġijiet li Alla ta'. Vers 18 jgħidilna ikompli l-argument tiegħu għax jekk nerġa' nibni l-ħwejjeġ li darba żarmajt, nagħti prova tiegħi nnifsi bħala trasgressur. X'irid jgħid? Jekk insiru ġusti billi nirritornaw lura l-liġi, ftakar Pawlu qiegħed ikellem lil-nies Lut illi trabbew fil-liġi. Twildu Lut u trabbew fil-liġi u kellhom din l-idea fażulla illi jekk tobdiha l-liġi issalva. Id-dnub reali jinsab meta ddur lura l-liġi bħalli kieku inti terġa' tibni l-ħwejjeġ li darba żarmajt. X'żarmajt jien bħala Kristjan x'żarmajt? Jiena nnifsi kont naħseb
illi bit-tieba tiegħi nasal, all right, bl-għajnuna ta' Kristu, bis-sagramenti, u kell ħafna affarijiet li kont nafda fihom. Jekk nerġa' nibni l-ħwejx li żarmajt, hemm huwa dnub, hemm jartija illi qed twarrab minn Kristu li huwa t-tama vera tiegħek biex tafda fil-liġi li ma tistax issalvak. Impossibbli ssalvak. Mu veru xejn illi Kristu u s-salvazzjoni tiegħu iħajruna dnub? Il-valenu huwa l-legalizmu narġa' ngħid, illi tiċħad is-suffiċjenza ta' Kristu. Saqsilek innifsek, Kristu għalija huwa biżżejjed biex jaqla' l-jett tal-ġenna? Huwa biżżejjed biex jagħtini d-dritt illi Alla jilqani fil-preżenza tiegħu? Dik il-kwistjoni kollha. Dik il-kwistjoni. U Kristjan ġenwin ma iċedi qatt lil Kristu. Mhux se ssibu illi jerġa' jibni l-ħwejjeġ li darba żarma. Għalhekk issa ftit aktar l-qudiem lil Galatini sejħilhom Galatin stupidi. X'għandartilkom il-Vanġelu il-qajtuh u issa ħadpartuh ma' Vanġelu ieħor li huwa Vanġelu fals? Tixraqilhom. Dik Galatin stupidi. Meta għandna diġà nafu u żguri illi aħna ġustifikati mhux bl-opri tal-liġi, imma biss bil-fidi fi Kristu Ġesu. U ċedik il-pożizzjoni tiegħek hemm huwa dnub, hemm hija l-ħasra. Fil-għaqda ma' Kristu aħna l-fidili ninsabu ħielsa mill-liġi. Il-liġi ma tistax tikkundannana. Għaliex? Għax il-kundanna li kienet dovuta lilna ħada Kristu fuq is-salib. Rumani 8:1 għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu. Dawk li huma fl-għaqda ma' Kristu Ġesu. Pawlu se jkompli jiżviluppa il-relazzjoni tagħna, allura l-liġi kif għandna nistmaw hija tajba hija ħażina. Mistoqsijiet validi. Għalissa ħanajdu biss li aħna mejtin għal-liġi bħala patta opri, ġifieri. Is-salvazzjoni tagħna ma tiddependix mhix imdendla ma' kemm se nobdu. Is-salvazzjoni hija msejsa. Hija mbnija fuq il-fatt li fuq il-Kalvarju ingħata il-ħaruf talla li jneħħi d-dnub tad-dinja, ġifieri ta' dawk kollha illi jemmnu fih. Għalhekk minn aspett ieħor għadna taħt il-liġi bħala regola u gwida għal ħajjitna. Regolarment aħna nagħmlu l-liġi tal-Alla. Dawk li huma salvati minn Kristu spontanjament u naturalment jixtiequ jesprimu l-gratitudni tagħhom li Alla. U allura l-liġi aċċettawha mhux biex isalvaw biha. Imma x'huma nies salvati, nies liberi, nies li jridu joġbu lill-Alla, ma dak aktar il-qudiem. Il-grazzja tal-Alla. Qatt ma twassal għall xkezza morali. Ma jistgħux nirraġu li Alla jsalvana bil-grazzja tiegħu kif urija l-grazzja tiegħu fuq il-Kalvarju. Tagħna id-don li ma jtfissirx bil-kliem. Ma din l-lotja tal-Alla ma tħajniex nikkonkludi ma nista' ngħix kif irrid. Kont nikdeb nibqa' nikdeb. Xemm dan. Il-maħfra li ġabilna Kristu qatt ma tinkoraġġixxi għad-dnub. Ftakru meta Ġesu ġabu l-qudiem dik l-adultera maqbuda fil-fatt. U Ġesu għallhom minn m'għandu ebdaħtija iwadbilha l-ewwel ġebla. Kulħadd konvint bil-kuxjenza bdew iparpru, ibew ġulem, u Ġesu baqa' mal-mara hemmhekk quddiemu. U Ġesu għalilha qassi ma nikkundannak. Mur u tidnibx iżjed. Ġesu refa l-kundanna tagħna biex ukoll jista' jaħfrinna
ħalli nkun nistgħu nobduh. Mela liġi tot għal dawk li huma Kristjani, Ġesu qal ma ġejtx biex inġib fix-xejn il-liġi u l-profeti, ġejt biex wettaqhom. U Ġesu għallem il-liġi tal-Alla lid-dixxipli tiegħu, il-dawk li huwa illibera mill-kundanna u mill-ħtija tad-dnub. Allura il-qdusija vera tnixxi toħroġ mill-fatt li aħna nies maħfura. Min hu konvint illi huwa ġustifikat, illi huwa illiberat mill-kundanna minħabba Kristu Ġesu, dawn in-nies issibhom iħobbu lill-ħellis tagħhom. Vera u le, xi ħadd li ħelsek mill-kundanna, qed tifhem, m'intix ħadd abbuża minħabtu, anzi jirrispondi b'imħabba għal din l-imħabba divina murja lina. U allura rridu nożżu id-dottrina tal-ġustifikazzjoni li aħna dikjarati ġusti mhux bl-opri tal-liġi, imma bil-fidi fi Kristu Ġesu. Imbagħad Pawlu jerġa' jiċċara aktar l-affarijiet vers 19 fejn jgħid għax permezz tal-liġi jimmit tal-liġi sabiex ngħix għal Alla. Qed ngħid jiċċara, però hija tip ta' sentenza illi qasira ħafna, però tista' tikteb ktieb sħiħ fuqha. Ġieli tiltaqgħu ma' nies illi jdumu irrednu f'idnejk għal nofsija sħiħa. U mbagħad tgħid imma x'iridu jgħiduli? Qed tifhem għax sustanza m'hemmx. Imma hawnhekk il-kontra. Hawnhekk sentenza qasira illi tittoftoqa ftit biex tara kemm hija sentenza sinjura permezz tal-liġi. Jien mitt tal-liġi sabiex ngħix għal Alla. Fil-qosor Pawlu qed jgħidilna li l-liġi nfisha ħanejdu l-10 kmandamenti mera fiha tara x'inhi r-rieda tal-Alla għalija. U tibda taqra mi-1 sal-10. U jekk inti onest jekk innifsek u taf li jekk innifsek tajt ta' kollha ksirthom. Ta' kollha ksirthom. Il-liġi infisha waslet lil Pawlu, lili u lil kull Kristjan, waslitna l-mewt. Permezz tal-liġi jimmiet tal-liġi. Dik il-mewt twettqet fi Kristu. Meta Kristu mit fuq il-Kalvarju, aħna mitna miegħu. Mitna għal-liġi. Ġifieri m'għadniex inħarsu, m'għadniex nistmawha bħala għodda, bħala mezz biex bjan salvaw. U dik tibdillek l-orjentazzjoni sħiħa ta' ħajtek. Poġġik fuq modija ġdida. L-affarijiet tibda tarhom differenti. Fejn qabel kont tossok skjaf imsawwat trid obdi biex forsi salva, issa il-pożizzjoni differenti. Kristu ħelisni, Kristu salvani, Kristu ħafirli, Kristu ġustifikani, u allura issa jiena irrid ngħix għal Alla. Permezz tal-liġi, mitt tal-liġi, m'għadniex nafda fija biex issalvani. Permezz tal-liġi, mitt tal-liġi, sabiex ngħix għal Alla. Ġifi Pawlu mhux qed jirreġetta l-liġi, mhux qed jarmija l-liġi bħala ħażina jew inutli, anzi, fir-Rumani 7 jgħid il-liġi tal-Alla hija qaddisa, hija tajba, hija ġusta. Il-problema hija fiha nnifsi. Illi jiena dik il-liġi ma nistax nobdija. Il-liġi l-għonet tiżvela l-istandard qaddis tal-Alla. Turina il-qdusija tal-Alla. U fl-istess ħin ukoll tesponi id-dnub fija. U allura liġi tista' biss, mhux issalvani, tikkundannani. L-aktar li tista' tagħmel il-liġi meta inti għadek mitluf u mingħajr Kristu hija li tikkundannak. Rumani 3 vers 20 Pawlu jgħidilna illi bl-opri tal-liġi ebda bniedem mhux se jkun ġustifikat qudiemu
la darba permezz tal-liġi jiġina it-tarif tad-dnub. La ma importax li aħna li forsi xħut minna konna reliġjużi u konna nagħmlu dak l-affarijiet kollha biex niksbu mertu qudiem Alla. Kristu ġabna mid-inbin. Ġabna mid-inbin. Fuq il-livell tal-ar nies, tal-briganti, tal-ħallelin, tal-giddieba, tal-idolatri. Għamilna mid-inbin, waqqana minn fuq il-pedestal biex jurina għanna bżonnu. Biex jurina li minajru m'hemmx tama ta' salvazzjoni. U allura il-liġi twettaq xogħla, isimgħuha tajjeb din, il-liġi twettaq xogħla meta turina illi fina nfusna aħna hopeless case. M'hemm ebda possibilità li aħna nistgħu b'xi mod insalvaw lil nfusna jew forsi nagħtu sem ċkejken fis-salvazzjoni tagħna. Xejn minn dan. Il-liġi toqtol kull tama fik innifsek. Toqtol kull tama. Jien mitt tal-liġi Pawlu jgħid. Mitt tal-liġi. Kif? Il-liġi qatlitni jgħid. Fir-Rumani 7, il-liġi qatlitni. Jgħid li darba jien kont naħseb li naħaj bil-liġi. Imma l-liġi mbagħad bdiet turih l-intern u l-korruzzjoni ta' qalbu. Li kien għalkemm kien fariżew u stmat minn nista madwaru bħala raġel sewwa, ammetta li kien rejb. Kien rejb. Il-liġi toqtlok. Tmut tal-liġi fisser li inti ma dikx taħta bħala sistema li twedek il-ħajja. U veru, mo saqalilhom jekk intom tobdu għal-liġi tgħixu biha. Imma il-fatt krudili huwa dan, min jobdi l-liġi? Min jobdi l-liġi? Aħna nies illi kif iddeskrivina Ġob jgħid aħna nixorbu d-dnub bħall-ilma. Id-dnub jiġina naturali, faċli, leħfef ħaġa. Il-liġi toqtlok. Il-liġi toqtlok. Permezz tal-liġi jiena mitt tal-liġi biex ngħix għal Alla. Biex ngħix għal Alla. Emmija il-sigriet tal-ħajja Kristjana. Il-liġi turik li inti fallut, mela, mur għand Kristu sabiex bieħ issir għani qudiem Alla. Għani fil-maħfra, fil-ħajja eterna, fil-fidwa, fil-barkiet spirituali kollha li jagħtik Kristu b'xejn. B'xejn. Bil-merti tiegħu il-għalana fuq is-salib. Imbagħad mhux biss ikollok aptit, kun trid tgħix għal Alla. Dik hija l-ħajja Kristjana ta' vera. Jiena permezz tal-liġi, mitt tal-liġi, m'għadniex nħares lejha bħala għajnuna s-salvazzjoni tiegħi. Sabiex ngħix għal Alla. Sabiex jiena niddedika li nnifsi għal Alla. Il-liġi tiddomanda ubbidjenza perfetta. Ubbidjenza perfetta. Għamel dan u tgħix. Kemm? Alla mhux 10 kmandamenti tagħna sa. 100 ta' kmandamenti. Għamel dan u tgħix. U inti tgħid kif jista' jkun? Appuntu. Appuntu. Il-liġi turik illi inti ma tistax issalva lejek innifsek. L-iżbal tal-Galatin kien illi bdew jinnamraw ma' din l-idea ġdida illi nemnu fi Kristu, imma bżonn osservaw il-festi tal-Lut, u nkunu ċirkonċiżi, u nagħmlu din u l-oħra. U Pawlu qalilhom dak huwa Evanġelu fals. Għaliex? Għax aħna ġustifikati bil-fidi fi Kristu u mhux blopri tal-liġi. Mhux blopri tal-liġi. Ekku, Kristu jsalvana sabiex ngħix għal Alla. Sabiex ngħix għal Alla. Aħna bħala nies illi nafdaw fih,
Meta Kristu miet aħna mitna miegħu. Aħna mitna miegħu. U mitna biex nkunu irxu xtati għal ħajja ġdida. Il-mamudija tagħna dik l-uriet. Illi konna mitfunin miegħu bil-mamudija fil-mewt biex bħalma Kristu qam bell-imwiet bil-glorja tal-Missier, hekk ukoll aħna nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Ngħixu ħajja ġdida. Ħajja fjama, mhux ħajja ta' skjavitu, jekk ma nobdix, ħajma, ħajkun hemm il-kasti. Le, Alla laqak. Alla ħaddinek miegħu. Alla ħafirlek fi Kristu. U allura jien ngħid, kif jista' jkun ma ngħixx għal Alla? Kif jista' jkun li jien ma natix li nnifsi għal Alla? U Steen ta' Hippona dabba minnhom jgħid hekk, kara Kristu ma jħajjarniex għad-dnub. Kif ġabu dan il-ġudajisti. Da Kristu ma jħajjarniex għad-dnub. Iżda attwalment isalvana mid-dnub. Id-difett mhux fil-grazzja, iżda f'dawk li dew ħażin bija. Il-grazzja t'Alla dejjem infallibilment tħajjarna, timmotivana, tqanqalna biex l-Alla nobduh u nobduh mill-qalb. Alla jiġġustifikana sabiex ngħixu għalih. Dak kien ukoll it-tagħlim tal-Patt il-Qadim, it-tagħlim matul il-Bibja kollha, Salm 130 pereżempju, vers 3 u 4. Kieku kellek timmarka l-inikwitajiet, id-dubiet ġifieri osithom ulej. Min jista' jaf sħiħ? Kieku Alla kien jiġi u jxlina personalment għal kieku m'hemmx tam. Imma miegħek hemm il-maħfra sabiex ikollna l-biża' tiegħek, qegħdin tarawha? Miegħek hemm il-maħfra. Alla jaħfrilna biex qalbna tfur bir-ringrazzjament. Tfur b'dak ir-rispons loġiku la darba Alla ħafirli. Jiena rrid ngħix qrib tiegħu. Jiena rrid ngħix għalih. Ngħix għalih. Biss il-grazzja ta' Alla imwassla lilna b'Kristu Ġesu, din il-grazzja biss kapaċi tipproduċi fina imġieba orjentata sinċerament li Alla. Imġieba li l-Alla jiena sinċerament, onestament, minn qalbi rrid nobdik. Minn qalbi rrid nobdik. Għal xi mitt tal-liġi ma għadniex nisma' bħal kieku jiena se nsalva bija. Mitt tal-liġi biex ngħix għal Alla. Mela Kristu mhux tal-li ma jħajjarniex għad-dnub. Kristu iġibna biex nirrealizzaw id-dnub tagħna. Kif jagħmel hekk? Bil-liġi tiegħu. Billi jgħidilna ħarsu daqsxejn araw kif intom. Kristu ma jħajjarniex għad-dnub. Imma attwalment huwa l-uniku feddej li waħdu m'għandux bżonn l-għajnuna tiegħek. M'għandux bżonn is-sem tiegħek. Waħdu jeħilsek mill-kundanna u mill-ħakma tad-dnub. Għaliex dak kollu biex tgħix għalih. U dak huwa il-Vanġelu li Pawlu matul il-bqija tal-ittra se jkompli jiżvolġi u jispjegalna. Amen.